Ir-Rumen li nqatel fid-daw tax-xemx f'Paċeville għala 28 daqqa ta' sikkina f'inqas minn 2 minuti. Ir-Rumen b'ċittadinanza doppja Josef Rivas kien spiċċa f'argument jaħraq bejn iż-żewġ gruppi involuti f'ċirku kriminali ta' prostituzzjoni, omiċidju li kien seħħ fil-5 ta' Diċembru li għadda. Dan kollu ħareġ fil-kompilazzjoni ta' 3 Rumeni mixlijin bil-qtil. L-aħwa Jonnut Julien Tanasset ta' 35 sena u Dan Andrej Tanasset ta' 32 sena u kuġinuhom Ilje Konstantin ta' 31 sena. L-Ispettur Kertzara qal li l-qtil inqabad anke filmati tal-kameras tas-sigurtà. Quddiem il-Maġistrat Nadin li qal li 3 akkużati huma pimps ta' prostituti barranin f'Malta. Saħaq li mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta li l-argument inqala propju dwar prostituzzjoni u anke nisa li kellhom jinħarġu minn Malta. Zara qal li r-Rumeni kienu mbeżżejn għax il-persuni li kellhom l-argument magħhom kienu mimbuta biex joqtluhom minn wieħed jismu Florian. Wieħed mill-akkużati kien qal ukoll il-pulizija li kellu sikkina fuqu għax kien imbeżżaw li kemm hu kif ukoll ħuh kellhom sikkina li kienu xtraw minn ħanut ta' souvenirs viċin. L-Ispettur Kertzara u Brajin Xwiereb qed imexxu l-prosekuzzjoni assistiti mill-avukati Darling Grima u Kaylee Bonnet mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. L-avukati Arthur Azzopardi, Jacob Magri, Franco De Bono, Marion Camilleri u Charmaine Sherritt qed jidhru għall-akkużati.